Fil-mument li tieħu aħbar ħażina li tista' tbiddel il-ħajja tiegħek jew ta' dawk l-aktar eżis għalik, tħoss id-dinja se taqa' fuqek u ma tafx x'inhu jiġri. Dan intqal ma' News minn Marija Gafa, tifel ta' 7 snin li meta kellu ftit iżjed minn sentej kien sar magħruf li huwa fuq l-ispettru tal-awtiżmu. M'għandna spjegat x'ħasset fil-mument li l-ispeċjalista tawa l-aħbar. Għaluli li għandu l-awtiżmu livell għoli. Jiena ma bdejtx nifhem xejn, li bdew jgħiduli l-ispeċjalisti jisni waqgħet ħaġa fuqi dak il-ħin. U bdejt ngħid minix nifhimkom, tista' tfehmni iktar aħjar jew di l-affari x'inhi. Marija Gafa li taħdem fis-settur tad-diżabilità spjegat magħna kif hija wara dakinhar tal-aħbar ħajjitha inbidlet. U minn dakinhar bdejt nibra proċess nitgħallem, insaqsi, fittex l-għajnuna u naqra ħafna dwar din il-kondizzjoni. Tifel jispirani ħafna, però trid taħdem fuqu ħafna, trid tkun miegħu iktar minn tfal differenti. Marija Gafa kienet fost il-kellima waqt konferenza tal-aħbarijiet hekk kif tħabbret it-tieni fażi tal-proġett Breaking the News, fej professjonisti jingħataw taħriġ sabiex l-aħbar ħażina tingħata bl-aktar mod dinjutuż. Din it-tieni fażi se tinkludi taħriġ lill professjonisti dwar x'għandhom jagħmlu l-ġenituri wara li jingħataw aħbar li wliedhom għandu xi forma ta' diżabilità. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet kif dan it-taħriġ intlaqa b'mod tajjeb ħafna tant li diversi applikaw għalih. Rajna 650 professjonist li ħadu sehem fl-ewwel fażi u t-tieni fażi se tkompli tinvesti fuq dan l-aspett uman. L-aspett uman li meta se nagħtu l-aħbar inkunu onesti imma nkunu wkoll b'mod ġust lejn dik is-sitwazzjoni li l-persuna ta' qudiemna mhux numru imma li nkunu sensittivi u umani. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon għal kif huwa kruċjali li l-ġenituri ikunu preparati minn stadju bikri dwar il-kundizzjoni tat-tfal tagħhom ħalli jħejju lilhom infushom. Il-messaġġ tagħna huwa messaġġ li rridu nkunu hemm kemm jista' jkun kalkulat f'kull mument, partikolarment ngħidin għaliex le f'mumenti jistgħu jkunu diffiċli. Marija Gafa, l-om li tkellimna magħha, temmet b'dan l-appell. Jiena nixtieq li ġenituri bħali jaċċettaw wliedhom huma kif huma, jifittxu l-għajnuna minn eta żgħar,